Lura fl-istudio inkomplu bil-programm tagħna se nitkellmu issa dwar it-traġedja propju ta' żagħżugħ ta' 21 sena Glenn illi spiċċa vittma f'inċident ta' traffiku bil-mutur tiegħu. Propju hawnhekk għandna wkoll il-santa tiegħu, miegħi għandi lill-papa tiegħu il-Marco Grek u lill-oħtu Lien illi qegħdin magħna hawnhekk propju biex nitkellmu dwar dan iż-żagħżugħ biex infakru il-memorja ta' dan iż-żagħżugħ tant maħbub kif rajna wkoll permezz ta' Facebook tal-kummenti tal-ħbib tiegħu. Grazzi l-ewwel nett tal-li qegħdin miegħi Marco u Lien. Tista' tiddeskrivilna ftit il-moment meta waslitilkom din l-aħbar li Glenn kien involut f'dan l-inċident? Kont il-ħanut ma mort biex nenkompli ngħin it-tifla l-aħħar shift u min kien miegħu ċempilli u tani l-aħbar li kellu accident. U jissu dak il-ħin naħseb il-qalb tħabbar. Bat fiex kun il-mażar li kelli fuqi, intfajt mal-art tani ħasħazin tfajtu fuqi l-ilma. Sirt isni għasrek għax sibtu qalbi ħabritni li xaħġek. U kif ġejt zikti għat t-tifla għattela nizzel il-xater, għarġaj ċempiltlu l-ura, għatlu ġara ron, eżatt. Għax naħsibtu forsi keseridu saqaħi naf, għax naf jina xaħna bikers u nafu xieġifiri. Għalli xo paċenzja, għajna qasaw, għax weġġa ħafna. Dak il-ħin għandi sħabi fil-klab għax għanna għanna data moturi u ċempiltilom nis-serji minnom, għattilom ħudu paċenzja, għattilom morru li sal-coastline. ċempilti li xitnej biex morru li ma flaħċ immur naraħ, għatmarċ naraħ mwagġajn, l-libni. U marru għarġaj ċempilt l-ura, għallu li issa jgħidlek ċempilt il-raġel tat tifla, għatlu Gilbert, għatlu u paċenzja mur sem. U marru koll, jena bħal speċi ħarġa ċempiltilhom għattilhom isma' kif inhu kemm weġġa. Għallu li issa jgħidulek weġġa. U issa qalbli tħebridni għalaqt il-ħanut malaj, tlajt id-dara għattil mara bil-mod. Għattila nżen nara għattila weġġa it-tifel. Għattila naħseb weġġa ħafna. Għattila mhux qed jgħidu li eżatt. Dik xukjat rasan tanti. Lien, inti ovvjament kont hemmhekk u rrid tuħossib il-papa wkoll apparti l-aħbar li kontu għadkom kif irċevejtu. Ma konniex nafu x'ġara eżatt flima xi tip ta' accident eżatt. Morna l-isptar id-dadi ovvja ma filax jiġi rid joqgħod mal-mami. Xokk kbir u qatt ma konna immaġina li hija ta' 20 għandha dak hemm jalaqhom issa. Qalb issa ddilek minn moħħok. Marco, ovvjament konta tissemmi l-mara waqqaftek għax rajtek ftit emozjonat, kien jum l-om dikinar. Ħadet regal. Il-mara tijaj ma tantx tħobb minn daw li nixxula regali għax tajdilhom toqgħodux tonfuqu li bħal speċi. Jiena rispett irid biss biżejjed. U mbaġġeħija mill-isptar. U ġiddar. Sabbat għandu motorina, sabbat il-krexħamet fl-art. Tana l-ħabaru. U tista taħsebu, ma stajniex naċċettaw. Jina l-mort lej l-isptar. Ġejta hawnhekk biex nirringrazzja il-kull memmar bħal speċi. U kien hemm ħafna nies minn tal-kamra u ħafna bikers u ħafna klijenti. Kellu funeral mill-isbaħ. Jina lija. Mhux għax ħija u biex niftaħar ovvja biha xija. Ma kellu funeral qatt ma rajt. Għaxu kellu karattru. Dejjem jitfa'. Forsi mill-iskola wkoll fejn kien imur. Kellu karattru jipproċċja l kulħadd. Jiġu klijenti Suwed, Ċiniżi, nies ta' skola. He loves everybody. Fil-fatt kien joħroġ xi kolmanista, kemm ministru kien iċempelu jmur jiklu. Anyone kien jaf jipproċċja l-kulħadd. Aw ħabib, kien dak it-tip, always happy. Tifhem, kien proud ħafna bija. Ta' din idolu tiegħu. Il-ħabib tiegħu, il-business partner tiegħu. Il-business kien kważi waqt ta' 21 kien ġefa fuq. Jiena
mux jinnajdu, nis li jiġu. Ekku, kon se ngħidlek għax inti jafu ħafna nies bil-ħanut, persi kien jaħdem miegħek. Nis li jiġu bew li kollha kienu mistaġbin bieħek, per esempio, kemmu matur, kemmu tajb biex jixtri fil-negozju, u dejjem kellu approach li jikber fil-ħajja, tifhem? Dik il-ftit li jiddispeċini xil-bija. Mill-ħajja ħadem ħafna, faddal il-flus, immensament, u kien igawdi. Ġifieri, xtar 4 moturi kien wara xulxin, kien zifer, ma kien kollox bil-għal, kien bxed ngħid kien qaddi, stama, kien ħawtu li, speċi fil-ħajja kien jaf joħda, kien jaħdem jagħmel dmiru kollu, u kamel mill-pariri, kien jisma' konna jien kont nara isu jien il-karattru tiegħi biss forsi 30% aħjar fi skola, kien iktar dan. U dak huwa ta' sodisfazzjon għalik ukoll li kien aħjar minnek, mhux vera? Fil-fadda l-aħħar konna minn xaġġ kien joqgħod attent kien jgħidli jien nkun nafx qed tagħmel. Joqgħod jiċċekkjah il-ħanut. Ta' nagħmel xi żball kien jaqbadni għax issa bdejt inċedi xi ftit m'għadniex dik il-grinta fix-xogħol, allura kien jgħidli għamilt hekk kien ġieli kien jgħinni u kemm oħtu kien jiġġieled fuq hekk ukoll. Nagħtikaw ħafna fuq ix-xogħol. Fuq hekk għax kien attent ħafna. Mhux hekk kulħadd jillitika kwalunkwa fil-familja. Tlift ħafna jiena x'in kien kważi 20 hours a day miegħi, konna naħdmu 12 hours flimkien jekk mhux iżjed ġieli 15 u joħroġ miegħi. Friday kien miegħi pereżempju il-ħadd filgħodu preparati biex noħorġu flimkien, konna veri jiena il-vojt tiegħu għaterejt inħossu ħafna iżjed u għalija il-kelma mewt ma tisistix għalija. Dak sejba ħaj fik. Sifer, jew jiġiju, jew burjid. Huwa diffiċli ħafna li jen li titlef il-ħuk ta' daqshekk żgħira u tista' tgħid kien għadu jibda ħajtu. Għadu ħajibdija kważi. Imma jien nixtieq nirringrazzja l-omm u l-missieri l-aktar tal-ħajja sabiħa li tawh għax ma żdax ikollu ħajja sbaħ milli kellu. Li rrid għamlu fejn irid imur mar ma setgħux jituh aktar milli tawh. Is-sodisfazzjon naħseb Marko anka li frajna l-bira fil-funeral il-kwantità kbira ta' nies illi ġiet tagħti l-aħħar tislima lil Glenn propju dik kienet l-aħħar ġurnata diffiċli tiegħek jew inkella dakinhar li ħadd l-aħbar. Il-bieraħ kienet diffiċli jew kienet diffiċli dakinhar li ħadd l-aħbar. Dakinhar ma ċċettajt il-ħadd qas il-ħuti minn ġiddar, keċċejt il-kulħadd mid-dar, ħallejthom fil-grada minn il-bicċa ta' barra u ħadd ma daħal id-dar, marret il-ħadd ikellimni u marret il-ħadd jgħidli xejn. Fil-fatt naħseb hemm xi nies forsi ħadwa mhux ħadwa jaħsbuha daqsxejn ma dakinhar kelli l-ħuti u hekk qedtilhom ħodu paċenzja, ġalt il-di, tibgħat il-kulħadd lem u minn ġie ħallejthom fuq barra, ma ħallejt il-ħadd jidħol ġeddar, marret il-ħadd inkellimni. Dakinhar kienet ġurnata kbira li ħafna. U mbagħad bdejt. Fil-libnek jiena oħtu u jiena ġifieri nafxi ġifieri. Naħseb li titlef fil-libni. Anka l-ħsib biss naħseb wara meta. Naħseb ma tista' jiġilek xi jar minn hekk. Ekku bir-relazzjoni wkoll li kellek inti miegħu inti wkoll dilettant tal-muturi, Marko. Ejja. Illum meta tħares li l-mutur x'taħseb x'tagħmel? Ma ngħid xejn jiena biker twilet u biker immut xorta jiena. Xorta. Ġifieri naf li jiena viċi president ta' għaqda bħal speċi ħatta għax m'għandhomx li tawili din anima ħabba fih għax ma rridtix jiena xi mħabbat ħafna fin-negozju u ridni noħodha bil-fors għalli li ħuda anti biex nagħmel lilu pride bħal speċi aċċettajta. Aħna hekk turidna dik parti isa mill-dak tagħna jiena nemmen id-destinu se taqbditu marda u maratu bata ħafna. Il-bambir mux ħanħodha kontri ma ħaduli u jaff. Issa jina tinkompli nġilet il-ħajju. Li ħadli nieqes. Għandi l-oħtu, t-tifel taħħa. Mal-vojti u jatibu. Għandet siddur t-nex ħajti jekku. Għandu xsibom u għaxtu t-tifelum. Raġel taħħa. Għandek appella l-min għandu dan id-delizzju pero? Jina għatma ġelt il-ħat jixxi motur, kaħbib, najdem għatma sforzajtom, un bat meta ikunu ħajixxu, kelli ħafna min jiġiħu parix motor ħajixxi, niprofa nejnu.
għandek il-gas fidek t-kontrolla ħafna, aħna l-emozjoni tal-ibna fil-sewqan xi ftit daqsxejn normali għax tħossok hekk. Mux minnu bil-motur bis naħseb anka bil-karozzja u minnu dilettanti. Ek niġu f'dan hawn min jitlaw muntanja, għadu kif sema rajt dak it-tabib dil-ġimgħa tilaf muntanja ma jħux nifsu hekk. Min ma jkunx fiha l-istorja ma tantx jista' jifhmek li qed ngħid d-diskors imma. Aħna familja kollha bil-muturi niltqajt. Inti wkoll? Le, jiena ma nsux iltqajt ma' raġel tiegħi mid-dadi bil-muturi, ġifieri. Naħseb tkun ġo fik. Jiena miskin kien qed ngħidlek kien hard worker, kont se nitla' l-Awstrija, kont se nitla' minn Sqallija sal-Awstrija bil-mutur. Miskin kien ħad li xi 10 days il-ħanut waħdu, aħna niftħu 5 o'clock fil-għodu u nagħlqu fit-8 flaxija straight biex bħal speċi paxxilili. Imma d-destin ekriet ħaduli u jafu missa nħodha kontra għamuli. Kienet jagħmel l-aktar ħaġa li jħobb il-mutur? Saħa. Ma nistax ngħid xejn. Nistax ngħid iżjed jien dejjem provajt nagħmlu kif għandu jikkontra l-affarijiet u hekk. Daw għadhom żgħar ukoll kajjin nitbella xi ftit jiġifieri kollha tiġik ħażina u minnaf hawn minn mit fuq il-bankina u vera il-periklu huwa qiegħed iżjed u l-verità hu bħal ma jmur jaħdem in-nar jiena kieku ngħaddim ħdej kamra tal-nar inkun mill-bot iddarrasni hu. Però x'inhi l-isbaħ memorja l-iktar ħaġa li tiftakar Marko mit-tifel minn Glenn? Meta jiena 50 m'għandi żmien ħafna, ġifieri mhux kbir, imma meta xi ħaġa ngħidlu xi ħaġa u ma nkunx għax m'iniex daqshekk tal-aħħar. Bħal speċi jgħidli inti bis-serjetà tgħidli. Għax jgħidli pereżempju inti jgħidli xi ħaġa jgħidli inti bis-serjetà tgħidli għax ma nkunx fimtu eżatt. Tant ikun fast ċertu affarijiet. Ħafna żgħażagħ. Jgħidli inti bis-serjetà tgħidli. Dawk l-affarijiet. Dik it-bissima kien jadurani. Ma tinsija qatt. Għajnieħ jitbismu. Jitkellmu għalih. Il-klijenti, għandafna klijenti kakbar fletta ġifieri. Kienu jadurawh. Kienu jiġu xo, ħabba fija. Believe veru. U propju se jkomplu. Ħabba l-karattru bħal speċi. Jiena nawguralek tibqa' dej bil-ħanut ovvjament għax dawn in-nies se jkomplu jħallulek il-memorja tat-tifel tiegħek ħajja. U se inti għad li għadu hemm sifer u se jibqa' miegħi. Miegħi żgur. Mexa ħadd mal-ħanut kiteb għal speċi kif nista' niġi l-ħanut. U ma nsibekx hemm. Dora ġuru. Għax tagħmel. Ma nafx naqbad ngħid iżjed bħal speċi. Slajfu. Marko, jiena mill-ġdid fisem it-tim kollu ta' .net. Nixtieq nirringrazzja b'parnaċet il-kull min ġi ġewwa ħafna bikers, ħafna nies, ħafna klijenti. Kien kbir, dispeċini mill-ewwel maċċettajċ li niġi mkien tat-tifel. Nixtieq inżommu ħaj. Kif qatt nixtieq inżommu ħaj miegħi. Mhux naf li mejt, ġifieri ma dik il-kelma li ma teżistix qiegħed x'imkien. Jistennini. U jew jiġi jew morielu. Jien nixtieq nirringrazzja wkoll l-istaff tal-iskola fejn konna mmorru San Andrea. Vera stajt nemmen li rajthom hemmhekk. Bibtana kollha l-aktar raġel tiegħi li jiena ħafna fil-funeral għax ma flaħniex aħna ġifieri l-aħres ma kienx hu. Jiena mill-ġdid nagħtikom il-kondoljanzi fissem il-tim kollu ta' .net, nirringrazzjakom tal-li kontu hawnhekk propju biex inkomplu inżommu ħajja ħaj lil Glenn, lit-tifel tagħkom Glenn fil-fatt. Wara din l-intervista se naraw dan il-filmat dwaru propju omaġġ għal Glenn. Grazzi ħafna. Thank you. Thank you.
Lura fl-istudio inkomplu bil-program tagħna se nitkellmu issa dwar it-traġedja propju ta' żagħżugħ ta' 21 sena Glenn illi spiċċa vittma f'inċident ta' traffiku bil-mutur tiegħu. Propju hawnhekk għandna wkoll il-santa tiegħu. Miegħi għandi lill-papa tiegħu il-Marko Grek u lill-oħtu Lien illi qegħdin magħna hawnhekk propju biex nitkellmu dwar dan iż-żagħżugħ biex infakru il-memorja ta' dan iż-żagħżugħ tant maħbub kif rajna wkoll permezz ta' Facebook tal-kummenti tal-ħbib tiegħu. Grazzi l-ewwel nett tal-li qegħdin miegħi Marko u Lien. Tista' tiddeskrivilna ftit il-moment meta wassitilkom din l-aħbar li Glenn kien involut f'dan l-inċident? Kont il-ħanut ma mort biex nenkompli ngħin it-tifla l-aħħar xift u minn kien miegħu ċempilli u tani l-aħbar li kellu accident. U jisu dak il-ħin naħseb il-qalb tħabbar. Bat fiex kun il-mażar li kelli fuqi, intfajt mal-art tani ħasħazin tfajtu fuqi l-ilma. Sirt isni għasrek għax xsibtu qalbi ħabritni li xaħġek. U kif ġejt zikti għat t-tifla għattela nizzel il-xater, għarġaj ċempiltlu l-ura, għatlu ġara ron, għazat. Għaxi naħsibtu forsi kizaridu saħi naf, għax naf jina xaħna bikers u nafu xieġifiri. Għalli xo paċenzja, għajna qasaw, għax weġġa ħafna. Dak il-ħin għandi sħabi fil-klab għax għanna għanna data moturi u ċempiltilom nis-serji minnom. Għattilom ħudu paċenzja, għattilom morru li sal-coastline. ċempilti li xitnej biex morru li ma flaħċ immur naraħ, għatmarċ naraħ mwagġajn l-libni. U marru warġaj ċempilt l-ura, għallu li issa jgħidlek ċempilt il-raġel tat tifla, għatlu Gilbert, għatlu u paċenzja mur sem. U marru koll, jena bħal speċi ħarġa ċempiltilhom għattilhom isma' kif inhu kemm weġġa. Għallu li issa jgħidulek weġġa. U issa qalbli tħebridni għalaqt il-ħanut malaj, tlajt id-dara għatt il-mara bil-mod. Għattila nżennara għattila weġġa it-tifel. Għattila naħseb weġġa ħafna. Għattila mhux qed jgħidu li eżatt. Dik xokjat raħsan tanti. Lien, inti ovvjament kont hemmhekk u rrid tuħossib il-papa wkoll apparti. 30% daħjar fi-skola kien iktar U dak huwa ta' sodisfazzjon għalik ukoll li kien aħjar minnek, mhux vera? Fil-fatt dal-aħħar konna minn xaġġ kien joqgħod attent kien jgħidli nkun naf x'qed tagħmel. Joqgħod jiċċekkjah il-ħanut. Ta' nagħmel xi żball kien jaqbadni għax issa bdejt inċedi xi ftit m'għadniex dik il-grinta fix-xogħol, allura kien jgħidli għamiltek, ġili kien jajjini u kam uħtu kien jġilet fuq ekku. Għamil tikaw ħafna fuq il-xol. Fuq għax kien attent ħafna. Mux ekku l-ħat li tika kwalunkwa fil-familja. ħafna jena xin kien kważi 20 hours edej miħaj. Kon naħdmu 12 hours fl-imkien jek mux iżjed ġili 15 u joħroġ miħaj. Friday kien miħaj, per eżempju, il-ħat fil-ħodu preparati biex noħorġu fl-imkien, konna veri, jena, il-vojti jow għaternet nħossu ħafna iżjed. U għalli il-kelma mewt ma t-sistix għalija. Dak sejba ħaj fik. Sifer, jew jiġiju, jew burjid. Huwa diffiċli ħafna Lien li titlef il-ħuk ta' daqshekk żgħira u tista' tgħid kien għadu jibda ħajtu. Għadu ħajibdija kważi. Imma nixtieq nirringrazzja l-om u l-missieri l-aktar tal-ħajja sabiħa li tawh. Għax ma zistax ikollu ħajja sbaħ mill-li kellu. Li rrit għamlu, fej rrit imur mar, ma zitawx jitu aktar mill-li tawħ. Is-sodisfazzjon naħseb Marko anka li frajna l-bira fil-funeral il-kwantità kbira ta' nies illi ġittati l-aħħar tislima lil Glenn propju dik kienet l-aħħar ġurnata diffiċli tiegħek jew inkella dakinhar li ħadd l-aħbar. Il-bieraħ kienet diffiċli jew kienet diffiċli kienet l-aħħar. Dakinhar ma ċettajt il-ħadd qas il-ħuti minn ġiddar, kaċċejt il-kulħadd mid-dar, ħallejthom fil-grada minn il-bicċa ta' barra u ħadd ma daħal id-dar, marret il-ħadd ikellimni u marret il-ħadd jgħidli xejn. Fil-fatt naħseb hemm xi nies forsi ħadwa mhux ħadwa jaħsbuha daqsxejn, ma dakinhar kelli l-ħuti hekk għattilhom ħodu paċenzja, ġalt il-di, tibgħat il-kulħadd lem u minn ġie ħallejthom
fuq barra, ma ħallejt il-ħadd jidħol ġedda, ma rrid il-ħadd tinkellimni. Dakinhar kienet ġurnata kbira għalija, ħafna. U mbagħad bdejt. Fil-libnek, jiena uħtu u jiena ġifieri nafx ġifieri. Naħseb li titlef fil-libnek. Anka l-ħsib biss, naħseb wara meta. Naħseb ma tista' jiġilek xi jar minn hekk. Ekku, bir-relazzjoni wkoll li kellek inti miegħu inti wkoll dilettant tal-muturi, Marko. Ejja. Illum meta tħares li l-mutur x'taħseb, x'tagħmel? Ma ngħid xejn jiena biker twilet u biker immut xorta jiena. Xorta. Ġifieri naf li jiena viċi president ta' għaqda, bħal speċi ħatta għax m'għelhomx li tawili din anonima ħabba fih. Għax ma rridtix jiena xi mħabba ħafna fin-negozju u ridni noħodha bil-fors għalli li ħudanti biex nagħmel lilu pride. Ħasbeċi aċċettajta. Aħna hekk turidna dik parti isa mill-dak tagħna jiena nemmen id-destinu se taqbditu marda u maratu bata ħafna. Il-bambir mhux ħanħodha kontri ma ħaduli u jaf. Issa jina għanet inkompli nġilet il-ħajju. Li ħalli nieqes. Għandi l-oħtu, t-tifel taħħa. Mal-vojti għoja tibbu. Għandet siddur t-nex ħajti ekku. Għandu xsibom u għaxtu t-tifelom. Rġel taħħa. Għandek appella l-min għandu dan id-delizzju pero? Jina għatma ġelt il-ħat jixxi motur. Kaħbib, najdem għatma sforzajtom. Un bat meta ikunu ħajixxu, kelli ħafna min jiġiħu parix motor ħajixxi, niprofa nejnu. Għandek il-gaz fidek t-kontrolla ħafna, aħna l-emozjoni tal-ibna fil-sewqan xiftit, daqxej normali, għax tħossok hekk. Mux minnu bil-motur biss naħseb anka bil-karozzja u minnu dilettanti. Ek neġufdana u minn jitlaw montanja, għadu kif sema rajtak it-tabib dil-ġimma tilaf montanja ma jħux nifsu hekk. Min ma jkunx fija l-istorja ma tantx jista' jifmek li qed ngħidha d-diskors imma. Aħna familja veritaw. bil-moturin l-tqajt Inti wkoll? Le, jiena ma nsuqx l-tqajt ma' raġel tiegħi mid-dadi bil-moturi, ġifieri. Naħseb tkun ġo fik. Jiena miskin kien għatnajl kien hard worker, kont sanitla sa l-Austria, kont sitla minn sqallija sa l-Austria bil-motor. Kien ħad li xi 10 days il-ħanut waħdu, jahna niftħu 5 o'clock fil-ħodu u nagħlqu fit-8 flaxija straight biex ibħal speċi paxxilili. Imma d-destin ekriet ħaduli u jafu missa nħodha kontra għamuli. Kienet jagħmel l-aktar ħaġa li jħobb il-motur. Saħa. Ma nistax ngħid xejn. Nistax ngħid iżjed jien dejjem provajt nagħmlu kif għandu jikkontra l-affarijiet u hekk. Daw għadhom żgħar ukoll kajjen nitbella xi ftit jiġifieri kollha tiġik ħażina u minnaf hawn minn mit fuq il-bankina u ġifieri vera l-periklu huwa jgħid iżjed u l-verità hu bħal ma jmur jaħdem in-nar jiena kieku ngħaddi ħdej kamra tal-nar inkun mill-bot iddarrasni hu. Però x'inhi l-isbaħ memorja l-iktar ħaġa li tiftakar, Marko, mit-tifel, minn Glenn? Meta jiena 50 m'għandi żmien ħafna, ġifieri mhux kbir, imma meta xi ħaġa ngħidlu xi ħaġa u ma nkunx għax m'iniex daqshekk tal-aħħar. Bħal speċi jgħidli inti bis-serjetà tgħidli. Għax jgħidli pereżempju inti jgħidli xi ħaġa jagħmilli inti bis-serjetà tgħidli għax ma nkunx fimtu eżatt. Tant ikun faċċertu. Dik jagħmlu ħafna żgħażagħ. Jgħidli inti bis-serjetà tgħidli. Dawk l-affarijiet. Dik id-bissima kien jadurani. Ma tinsija qatt. Għajnejh jitbismu. Jitkellmu għalih. Il-klijenti, għandha ħafna klijenti k'akbar fl-età ġifieri. Kienu jadurawh. Kienu jiġu xuq. Ħabba fija. Believe it. U propju se jkomplu. Ħabba l-karattru bħal speċi. Jiena nawguralek tibqa' għaddej bil-ħanut ovvjament għax dawn in-nies se jkomplu jħallulek il-memorja tat-tifel tiegħek ħajja. U se inti għadt li għadu hemm sifer u se jibqa' miegħi. Miegħi żgur. Mexi ħadd mal-ħanut kiteb għal speċi kif nista' niġi l-ħanut. U ma nsibekx hemm. Dora ġublu. Għax tagħmel?
Ma nafx naqbad ngħid iżjed bħal speċi. Slajfu. Marko, jina mill-ġdid fissem il-tim kollu ta' .net. Nixtieq nirringrazzja bħal il-kull minn ġi ġew ħafna bikers, ħafna nies, ħafna klijenti. Kien big kbir, dispeċini mill-ewwel ma ċċettajtx li niġi mkien tat-tifel. Nixtieq inżommu ħaj. Kif qatt nixtieq inżommu ħaj miegħi. Mhux naf li mejt, ġifieri ma dik il-kelma li ma teżistix hija ċimkien. Jistennini. U jew jiġu jew morielu. Jien nixtieq nirringrazzja wkoll l-istaff tal-iskola fejn konna mmorru San Andrea. Vera qas stajt nemmen li rajthom hemmhekk. Ħbib tagħna kollha l-aktar ir-raġel tiegħi li jiena ħafna fil-funeral għax ma flaħniex aħna ġifieri l-aħres ma kienx hu. Jina mill-ġdid natikom il-kondoljanzi fissem il-tim kollu ta' .net, ringrazzjakom tal-li kontu hawnhekk propju biex inkomplu inżommu ħajja ħaj lil-Glenn, l-tifel ta'kom Glenn fil-fatt. Wara din l-intervista se naraw dan il-filmat dwaru propju omaġġ għal-Glenn. Grazzi ħafna. Thank you. Thank you. L-aħbar li kontu għadkom kif irċevejtu. Ma konniex nafu x'ġara eżatt flima xi tip ta' accident eżatt. Morna l-isptar id-dadi ovvja ma filax jiġri tiqgħod mal-mami. Xokk kbir u qatt ma konna immaġina li hija ta' 21 għadu kemm jalaqgħu issa. Qalb issa ddilek minn moħħok. Marko, ovvjament kontet tissemmi l-mara waqqaftek għax rajtek ftit emozjonat, kien jum l-om dikinar. Ħadet regal. Il-mara tiegħi ma tantx tħobb minn daw li nixxula regali għax tgħidilhom toqgħodux tonfuqu li bħal speċi. Jiena rispett irid biss biżżejjed. U mbagħad ġejjija mill-isptar. U ġiddar sabbat għandu motorina, sabbat il-krexħemet fl-art. Tana l-ħabaru. U tista taħsebu, ma stajniex naċċettaw. Jina l-mort lej l-isptar. Ġejta hawnhekk biex nirringrazzja il-kull memmar bħal speċi. U kien hemm ħafna nies minn tal-kamra u ħafna bikers u ħafna klijenti. Kellu funeral mill-isbaħ. Jina lija. Mhux għax ħija u biex niftaħar ovvja biha xija. Ma kellu funeral qatt ma rajt. Għax hu kellu karattru. Dejjem jitfa'. Forsi mill-iskola wkoll fejn kien imur. Kellu karattru jipproċċja kulħadd. Jiġu klijenti Suwed, Ċiniżi, nies ta' skola. He loves everybody. Fil-fatt kien joħroġ jikol manista, kammem ministru, kien iċempelu jmor jiklu. Anyone, kien jaf japproċċja il-kulħadd. Aw ħabib, kien dak it-tip, always happy. Tifhem, kien proud ħafna bija. Ta' din l-idolu tiegħu. Il-ħabib tiegħu, il-business partner tiegħu. Il-business kien kważi waqt ta' 21 kien ġefa qafu. Jiena nis mhux jien ngħidu nies li jiġu. Ekku kont se ngħidlek għax inti jafu ħafna nies bil-ħanut peress kien jaħdem miegħek. Nies li jiġu jbew li kollha kienu mistaġbin bih hekk pereżempju kemm matur, kemm tajjeb biex jixtri fin-negozju u dejjem kellu approach li jikber fil-ħajja, tifhem? Dik il-ftit li jiddispeċini xil-bija. Mill-ħajja ħadem ħafna, faddal il-flus, immensament, u kien igawdi. Ġifieri, xtar 4 moturi kien wara xulxin, kien zifer, ma kien kollox bil-għal, kien bxed ngħid kien qaddi, stama, ħena ħawtu li, speċi fil-ħajja kien jaf joħda, kien jaħdem jagħmel dmiru kollu, u kamil mill-pariri, kien jisma' konna jien kont nara isu jien il-karattru tiegħi biss forsi